Għandi opinjoni tajba ħafna tal-studenti li dejjem kelli fl-università. Naf li huma studenti bil-għaqal, kemm meta l-università kienet żgħira kif niftakkarha wkoll, kemm l-hom li kibret u qiegħda tespandi minn ġurnata l-oħra. L-student Malti huwa student bil-għaqal, jaf li għandu qudiemu karriera, jaf jirrispetta, jaf iħobb, jaf ikun kwiet, jaf jagħmel ftit sorbi xi drabi, però il-ġudizzju tiegħu kollu kemm verament tajjeb. Id-Dipartiment tal-Malti kiber ħafna u qed mill-ikbar dipartimenti tal-Università. Interess li fil-lingwa fil-letteratura ta' Malta u għat issew interess kbir bla preċedenti ta' xejn. Dan ifisser li meta taħdem b'xi mod il-ħsad taraħ ukoll ma' żmien. Ma nirrepeti, Malta għandha studenti li għandha biex tiftaħar bihom għax huma intelligenti bil-għaqal u għandhom sens kbir ta' storja ta' apprezzament. Naf diversi studenti li jitlu fl-Università. Skop speċifiku li jsiru jafu aktar fuq pajjiżhom. Il-każ tad-Dipartiment tal-Malti jew tal-Istorja u x'nafin. Imma anke kif nitkellem ma' sħabi fuq dipartimenti oħrajn, ir-relazzjoni bejn l-istaff u l-istudenti hija tajba ħafna, hija diretta. L-istudent huwa grat, huwa apprezzattiv, jibża mill-eżamijiet forsi aktar minn qabel illum xorta ħażina, però l-fattu li l-Università ta' Malta hija anke llum waħda mill-koloni tal-pajjiż. Malta baqgħet u saret nazzjon għax kellha reliġjon tagħha ta' kulħadd, però aħna nagħtuha l-bixra tagħna wkoll lingwa u università. L-Università hija waħda minn dawk li bnew lil Malta minn żmien li ma kienx arriva sal lilhaw. Jekk irnexxielna nkomplu naraw l-Università tkun dik li tipproduċi il-Parlament, is-snajja u l-professjonijiet kollha, naħseb li kienu minna verament xi ħaġa tajba l-pajjiżna. Però nirrepeti, qatt mhu biżejjed li nfaħru l-istudent Malti għax l-istudent Malti huwa verament eżempju.